Il-membru parlamentari Ewropew Laburista Marlene Mizzi inħatret bħala rapporter u kelliem għall-Partita Soċjalisti u Demokratiċi dwar ir-rapport tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet dwar l-attivitajiet annwali tal-Ombudsman Ewropew. Fistqarija Mizzi saħħet li f'din il-kariga se tagħmel mill-aħjar li tista' biex tassigura li l-ħsibijiet taċ-ċittadini ikunu integrati max-xogħol li qed jagħmel l-Ombudsman Ewropew. Dan l-Ombudsman jara li jevalwa n-nuqqasijiet u anki każijiet amministrazzjoni ħażina sena ta' qabel, wara wa jkun jista' jipprovdi rakkomandazzjonijiet biex itejjeb il-fiduċja taċ-ċittadini fis-servizzi tal-Ewropa. Fir-rapport annwali għas-sena li għaddiet l-Ombudsman enfasizza fuq l-importanza ta' trasparenza, in-nuqqas ta' konflitt interess, il-parteċipazzjoni fil-proċess ta' deċiżjonijiet u drittijiet fundamentali bħala tħassib bażiku għaċ-ċittadini Ewropej. Għal Marlene Mizzi din hija l-ewwel ħatra uffiċjali mill-elezzjonijiet tal-Parlament f'Mejju ta' din is-sena. Hija saħqet kif iċ-ċittadini Ewropej għandhom ikunu jafu x'inhuma drittijiet tagħhom u anki kif inhu l-aħjar mod li jużawhom. Faħret ukoll kif l-Ombudsman għandu rwol kruċjali ħafna biex jara li jsaħħaħ id-dialogu bejn l-Ewropej u jrasaqhom aktar qrib l-istituzzjonijiet Ewropej.